Ejja nħallu ftit l-appliances għalissa u nibdew nitkellmu dwar l-amara. L-ewwel xhieda ta' amara tmur lura għal perjodu neolitiku ġewwa Orkney Scotland bejn 5500 sena u 2500 sena qabel Kristu. F'dak iż-żmien kienu jużaw il-ġebel u bih kienu joħolqu l-amara essenzjali. Fl-Eġittu bejn it 3000 u 300 sena qabel Kristu ukoll instabu ħafna biċċiet ta' amara, l-Eġizzjani kienu jużaw l-injam biex jagħmlu l-amara tagħhom u bdew jużaw metodi aktar komplessi bħal joinery li fil-proċess tiegħu jaqdu biċċiet ta' injam flimkien. Il-pass li jmiss kien il-medieval furniture. Dan ġie ddisinjat ġewwa l-Ewropa bejn is-seklu 14 u 15. F'dan il-perjodu is-siġġijiet magħmulin mill-lowk kienu saru popolari. Fis-seklu 19 l-amara saret aktar artistika u d-diżini li kienu jagħmlu saru aktar dettaljati. Bdew jaqtaw l-amara forom differenti mhux tas-soltu, pereżempju bħal das-siġġu. Fis-seklu 20 ġewwa l-Amerika iddeċidew li jibdew joħolqu amara aktar sempliċi li ma fihiex kif insejħulhom ħafna teatrini, din kienet issir b'linjam taċ-ċirasa jew tal-walnut. Wara t-tieni gwerra dinjija dit issir amara sempliċi u eleganti fl-istess ħin, bħalma kienu jagħmlu artisti bravissimi bħal Marcel Breuer u Eileen Montezin. Montezin, Eileen Gray! Ups, f'din l-era kienu saru popolari is-siġġijiet li joffru spazju bażiku ta' seating. Immorru għal 1920s. Fejn hawnhekk l-Amerikani indunaw li ħafna mill-materjali li kienu jużaw biex jagħmlu l-amara bdew jagħmlu ħsara lill-ambjent. U għalhekk ħarġu bl-eco design li għadha evidenti sal-lum. Mbagħad mill-1970 il quddiem daħal il-contemporary furniture li jirreferi għall-amara moderna jew dik l-aktar riċenti.